intom magħna minn ġewwa djarkom u minn fejn qegħdin bħalissa. Forsi b'raġuni illi hija valida ma stajtux tiġu magħna hawnhekk ġewwa l-Knisja River of Love, imma ma jimpurtax il-qalb tagħkom qiegħda magħna. Nixtieq nirringrazzjakom li qed tisimgħu din il-kelma xorta u nixtieq nirringrazzjakom f'isem Ġesu Kristu illi ħadd tisimgħuha kollha u li l-Ispirtu talla jilluminakom ħalli tifirħu u tieħdu pjaċir b'dan il-frott sabiħ li l-mulej għandu għalikom illum. Amen? Halleluja. Fidejk, Dominik. Dominik għaddu kif daqqinna il-mużika sabiħa Blessing and Honor li konnet nisfnu hawnhekk għal-mulej fl-imkien mhux għalina mal-glorja talla. U se jdoqqinna biċċa żgħira minna Blessing and Honor fuq il-pjanu biss biżejjed. Fidejk. Iftħulu. Barkiet u nur għal-mulej. U fil-waqt li kien hemm tifel illi beda jammira l-Dominik idoq u beda jieħu pjaċir u jieħu pjaċir jisimgħu idoq bil-mod kif jaf idoqqu. U tant ammiraħ li qal xin jispiċċa jdoq, Dominik. Jiena se mmur fuq dak il-pjano temm u se nibda ndoq bħalu. U dan it-tifel żgħirek 4 snin 5. Xin niżel Dominik beda jpoġġi idejh fuq il-kis tal-pjanu. Ting, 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 jafas kull ma kellu qudiemu. Imma beda jiddisappunta ruħu mhux ftit. X'in beda jisma' l-mod kif beda jdoqqu ting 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 ting. Ma kienx kif qed joħroġ il-mużika Dominik. U beda jsabbat u jgħid imma għaliex ma nistax indoq bħalu. Mami! Alla, mami! Għaliex ma nistax indoq bħal Dominik, qallet nipprova. U qabżet ommu qaltlu ibni. Qaltlu biex inti ddoq bħalu, trid ikollok ħafna prattika, apparti li tkun taf il-mużika. Kif mami Alla ħajkollha prattika? Kif ħankun naf il-mużika? Qaltlu jekk trid, mur tgħallem u mbagħad meta tipprattika ħafna tibda ddoq bħal Dominik. Iva mami Alla, nagħmel hekk, nirringrazzjak. Għax għatlu biex doq li ftit sakemm nagħmel introduzzjoni. Tista' tieqa, nirringrazzjak. Nagħtuk ċabċipax. Grazzi mulej Ġesu. Illi permezz tiegħu l-Ispirtu Talla dejjem jaħdem għax il-mulej jieħu pjaċir bil-praises li jitlab bħal inċensi fuq hux vera meta nisimgħu din il-kwalità ta' mużika bħal m'hemm fil-ġenna on earth as it is in heaven. U kont qed ngħidilkom li dan it-tifel iddiżappunta ruħu ħafna meta ma daqx bħalu u f'Alla kemm nixtieq indoq bħalu. L-aħwa, il-kelma tal-lum li l-mulej poġġi li f'qalbi jisimha dipendenza assoluta totali fuq il-mulej. U semmejta hekk għaliex se nkellimtkom fuq kunċett li jissejjaħ dusija prattika li bl-Ingliż jgħidula practical sanctification. Meta aħna nkunu dipendenti totali fuq il-mulej, ngħixu f'din il-dusija prattika. U kelma oħra l-dusija prattika hija u ċavetta ta' din il-dusija prattika, immaġinankom iċ-ċavetta biex tagħmluha, hija il-kelma iċċedi. Inċedu totali ħajjitna fil-mulej. Għax ħafna minna l-aħwa qegħdin nagħmlu bħal dak it-tifel li qegħdin immorru ndoqqu l-istrument tagħna nfusna li hija ħajjitna, immexxu il-ħajja tagħna aħna kif ifetlinna aħna mingħajr id-direzzjoni tal-espert ta' dak li jaf idoq il-mużika. U meta aħna
indoqqu l-istrument tal-ħajja tagħna waħedna mingħajr ma nafu, tafu xi konna? Kaos, bravu, diżastru, stress u ħesil. U dan kollu aħna ma rridux. Tajjeb? Mela kif se nkunu nafu fiċ-ċert illi f'ħajjitna qegħdin indoqqu l-mużika ta' ħajjitna bħala strument mingħajr ma jkollna kaos u mingħajr ma jkollna stress. Tridu tkunu tafu? Meta aħna niġu mmexxija mis-Sur Mast fl-orkestra, minn flok indoqqu aħna rasna meta jkun hemm ħafna strumenti, meta niġu mmexxija minn dak li jgwida l-mużika, il-mużika tkun armonija. Il-mużika tkun sabiħa. U l-mulej hekk irid jisma' il-mużika ta' ħajjitna flimkien. Armonija, mhux kaos, wieħed ar-rasu u liħor ar-rasu. Għax l-aħwa, kemmu sabiħ u dal-pjano u dal-keyboard, qed tarawh anka da għandna tlieta. Anka da għandna drums hawnhekk. Sbieħ offline. Jogħġbukom? Imma l-kemm jogħġbukom? Waħedhom mejta. Jekk ma jkonniex il-laħwa tagħna li jafu jdoqqu u jiġu jdoqquhom għal xejn ikunu hawnhekk fuq il-pulptu għax inħarsu lehom, nitbismulhom u l-funzjoni tagħhom tiġi fix-xejn. Laħwa, meta ma nkunux immexxija mill-konduttur, meta ma nkunux immexxija mis-Sur Mast, meta ma nkunux qegħdin immexxija mill-espert ta' dak li ħalaqna u l-ispirtu talla, taf kif jarana l-mulej laħwa? Bħal daw l-istrumenti. Sbieħ flajn, għax ħalaqnaw, pero mingħajr funzjoni. Kif trid li l-Alla jarak? Strument sabiħ imma b'mużika id-doq ħelwa, il-frott tal-ispirtu li aħna nagħmlu bħala Kristjani, jew mejta. U r-risposta tuwa lilkom infuskom, speċjalment x'in listi din il-kelma li tani f'qalbi l-mulej, ħalli skont ir-risposta tagħkom intom tibdew taġixxu. Uħut minnkom diġà iħallu l-ispirtu tal-Alla jmexxihom, diġà qegħdin idoqquhom l-istrumenti tagħkom, imma uħut minnkom qed tagħmlu l-affarijiet minn żniedkom. U allura il-mulej irid jallimna llum biex nagħmlu dak li hu sewwa u nħallu l-ispirtu tal-mulej imexxina. Tajjeb? Bħala introduzzjoni issa ħanibda bil-mod il-mod ngħinkom ħalli naraw kif nistgħu nagħmlu dan. Il-bniedem kultant ikollu idea tajba. U jgħid ħa nagħmel di, jew ħa nagħmel l-oħra għax jiena kapaċi. Però l-aħwa, mhux kull idea tajba hija idea tal-mulej, forsi bl-Ingliż tinsema aħjar. Not every good idea is a God idea. U għalhekk biex indoqqu sabiħ irridu dejjem nikkonsaltjaw lis-Sinjur tagħna min qiegħed imexxina u ma nagħmlux l-affarijiet minn żniedna. U għalhekk illum sentikom 7 punti l-aħwa fuq kif għandna ngħixu dipendenti totali fuq il-mulej u kif għandna ngħixu fiqdusija prattika biex aħna bħal dak it-tifel li ommu qaltlu kemm trid tipprattika biex tibda ddoq bħal domnek? Li aħna nagħmlu l-istess. Nibdew nipprattikaw kif għandna ngħixu mal-mulej, nibdew nipprattikaw kif nisimgħu l-Ispirtu tal-Alla u nibdew ngħixu aħjar kif iridna l-mulej. U nitlobkom tiftħu l-kelma tal-Alla u nibda bl-ewwel kwotazzjoni. Għandkom il-kelma, għandkom il-Bibja li qed turina toqgħodux fuqi, ma qogħdu fuq il-kelma. Mela semmejtilkom sissa fuq l-importanza li inċedu totali ħajjitna għal-mulej. U jekk tmorru Rumani 6, vers 12 u 13, kemm nixtieq li kulħadd ipoġġi daqsxejn bil-qiegħda jekk nistgħu, u minn trid titfal Donatella. Mela, it-tfal għandkom iż-żgħar għandkom il-lesson ma' teachers tagħkom, ta' tistgħu tmorru, right? You're welcome.
Mela, kontet ngħidilkom biex itmorru Rumani 6, vers 12 u vers 13. Fej jgħidilnek, araw kif se nċedu għal-mulej. Araw kif irridu bl-Ingliż tajt il-kelma surrender. Jew bil-Taljan, tafu nħobb ħafna Taljan, hija arrendere. Iċċedi totali għal dak li l-mulej irid f'ħajtek. Naraw mill-iskrittura, l-aħwa. Rumani, rajna 6. Vers 12 u 13 jgħidilnek. Tħallux mela li d-dnub isaltan fuq dan il-ġisem ta'kom li jmut u toqodu għal-ġibdit tiegħu. Vers 13. Anqas ma għandkom tħallu il-membri ta' ġisimkom, jiġifieri l-istrumenti, il-noti, dawk huma l-membri ta' ġisimna, all right? Il-ħalq, il-moħħ, l-idejn, is-saqaj. Hawnhekk jgħidilna anqas m'għandkom tħallu il-membri ta' ġisimkom u fil-brackets jiena ktibt in-noti tal-istrument tagħkom isiru għodda ta' inġustizzja għas-servizz ta' dnub. Għax jekk inti tibda ddoq bum, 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 bang, tkissru tista' u tmut int jekk inti tgħix fid-dnub. Imma offru ruħkom lill-Alla. Isimgħu xi ġmiel. Bħala nies li reġgħu mill-mewt għal-ħajja, ħalli l-membri ta' ġisimkom isiru għodda tal-ġustizzja għas-servizz ta' Alla għall-ġustizzja tagħkom. Grazzi Mulej Ġesu, xi ġmiel u hawnhekk qed il-mulej qiegħed jurina xi tfisser li timxi f'din il-qdusija prattika. Sfortunatament l-aħwa min qed jikteb qabel xejn, forsi tixtiequ tiftakruhom. Sisset nitkellem illi number 1 hija iċċedi għal mulej totali, għal dak li jritu. It-tieni punt, diġà tajtkom hint tiegħu, kif ngħixu f'din il-qdusija prattika, hija illi ngħixu fl-ispirtu u mhux fil-ġisem, ħalli aħna ma mmorrux bl-aġenda tagħna. Ħafna drabi meta bniedem jitgħallem l-iskola u jgħid illu m'għandi PhD proset, nafx ġifieri jien għax tallimt ħafna skola, issa naf kollox għax għandi ħafna knowledge. U issa nista' nsir head teacher u nista' niftaħ skola għax il-kwalifiki tiegħi huma tajbin bil-PhD. Però l-aħwa, jekk ma tkunx mixxija mill-ispirtu talla, l-PhD kollha li għandek u l-kwalifiki kollha li għandek, ma jattirawx il-mulej għax jista' jwasluk għal ġol ħajt jekk ma toqgħodx attenta. Mhux qed ngħid xejn kontra min għandu l-kwalifiki, naħseb jiena għandi ħafna kwalifiki compared ma' ħafna nies, però l-mulej mhuwiex attratt lejn il-kwalifiki. Imma l-mulej l-iktar ħaġa li tattiraħ huwa kemm int obbedjenti għall-kelma talla u kemm int verament yielded, iċċedi għall-ispirtu tiegħu. U għalhekk itlob dejjem qabel ma tagħmel xi ħaġa, mulej għandi niftaħ dik l-iskola, mulej għandi nagħmel dan. Għax jekk il-mulej jekk il-go ahead taf li se jkollok il-protezzjoni kollha tiegħu, imma jekk ma tikx il-go ahead se jkollok dak li rajna qabel ting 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 noti li qed indoqquhom kaos u taħwit u stress. U dan aħna ma rridux. U qed tinnutaw l-aħwa li meta ma nobdux l-ispirtu tal-Alla u meta ma nkunux gwidati minnu, il-konsegwenzi naturali tal-emil tagħna ikunu mhux biss għad-dinja ta' wara, imma jkunu minn d-dinja stess. Għax il-mulej jurina li meta nkunu gwidati mill-Ispirtu Santu f'dak kollu li qed nagħmlu, ikonna l-ferħ minn d-dinja sepp wara ta' wara, imma meta aħna ma nikkonsultjawx il-ħadd laqqas is-Sinjur tagħna, ikonna dwejjaq minn d-dinja għax il-probabilità illi wieħed jasal fis-frakass. Allura jaqblinna jekk aħna verament Kristjani illi nfittxu wiċċ is-Sinjur u l-mulej tagħna f'kull ħaġa li nagħmlu. Mela li tgħix fi qdusija prattika tfisser li ċċedi ħajtek totali għall-mulej
U t-tieni timxi fl-ispirtu dejjem u mhux kultant. U ma tmurx għand il-mulej bl-aġenda tiegħek. Ħa nagħtikom eżempju ieħor. Ħafna nies l-aħwa mal-mulej jippretendu illi jistgħu jakkwestaw dak li jrid, dak li trid inti. Billi jitolbuh tejni dar, tejni dajsa. U l-mulej qisu bħal magic jaqbad u jtejjilek. Mingħajr ma jkollhom relazzjoni intima mal-missier. U l-eżempju li nixtieq intikom illum aħwa huwa ta' tifel li ħajalaq ħajkun teenager u minn għalih li kiber da u se jmur għand il-papa tiegħu mingħajr ma għandu relazzjoni da ma l-papa jaraħ biss hemmhekk u awtorità u jibża minnu u meta jkun iż-żmien li qed jikber dat tifel jgħidlu pa nista' nkellmek jgħidlu xi trid ibni. Jgħidlu tista' tixtri li Susan ħa nagħmel riklama xi jibda Harley Davidson mutur. Għax jogħġbuni, għax narahom fuq il-Facebook u narahom fir-riklami, u noqgħod niġri bih fit-triq. U missieru jgħidlu x'inhu? Jgħidlu nixtrilek Harley Davidson. Jgħidlu forget it. Għax dak il-missier ma jkunx irid li t-tifel tiegħu imur għandu biss biex il-papa jixtrilu xi ħaġa, imma jixtieq li jmur għandu biex joqgħod ikellmu, biex iqatta' ħin ta' kwalità, biex imur ħdeh, biex jikkomunika u jieħu pjaċir jibni relazzjoni personali. U l-mulej tagħna huwa bħal dak il-missier. Kollox les li tina l-aħwa. Imma bil-patt il-kundizzjoni illi aħna ngħixu f'intimità miegħu għax poġġejnieh il-papa tagħna. Alla innifsu narfuh bħala l-missier. U mbagħad jekk innoqogħdu nitkellmu miegħu b'ħin ta' kwalità u komunikazzjoni kuljum l-aħwa, hemmhekk dak kollu li titolbu l-missier jgħidilna f'ismi jingħatalkom u ħafna iżjed. Far and beyond what you can hope for or imagine. Ħafna iżjed minn dak li tistgħu toħolmu jew timmaġinaw. Imma ma nibqgħux l-aħwa bħal dak it-tifel żgħir illi jmur għand missieru biss għax għandu bżonn 5 euros jew għax għandu bżonn xi ħaġa l-iskola. Għax il-kelma Alla turina li daw l-affarijiet ma jaħdmux mas-saltna. Amen? Mela ħanirrepeti ftit s'issa rajna li d-dipendenza tagħna tkun totali fuq il-mulej biex nirnexxu, biex ikonna suċċess. U qed nallimkom bil-mod il-mod bħal tfal iż-żgħar li qed jitgħallmu d-dottrina u l-1 2 3 mhux għax intom tfal żgħar xi wħud minnkom maturi. Imma il-kelma Alla għandna bżonn nagħlmuha step by step ħalli kulħadd jifhimha. Għax hawnhekk hawn diversi livelli ta' maturità. U għalhekk kellimna fuq dusija prattika u bħalma persuna jipprattika il-pjanu biex isir bravu u toħroġ mużika tajjeb, aħna rridu nipprattikaw. Li ngħixu fil-qdusija tal-mulej, li ġifieri nkunu totali maqtuwa għax-xogħol tal-mulej. Set apart għal Alla. U biex nagħmlu dan irridu inċedu għal jien. Inċedu għal dak li nixtiequ aħna, għad-desires tagħna. U nħallu f'idejn Alla biex imexxina f'kollox. Number 1. Number 2 rajna fuq l-importanza ħafna li ma mmorrux għand il-mulej bl-aġenda tagħna personali, rritek tieli. Sewwa, imma mmorru għandu immexxija mill-ispirtu tiegħu b'komunikazzjoni personali bħala missier, komunikazzjoni sabiħa illi l-mulej jieħu pjaċir bina u jitaxxaq bina. L-aħwa, timmaġinaw hawnhekk uħud li intom arajjes qudiemi u l-estiet tippreparaw anke għat-tieġ għax tħobbu l-xulxin. Timmaġinaw l-aħwa illi qed tippreparaw għat-tieġ u intom ma titkellmux. Timmaġinaw li intom qegħdin f'namur ta' erosija biskop għal żwieġ u ma tikkomunikawx ma' xulxin. Dawk kollha li huma koppja u anke minnhom iż-żewweġ jiftakaru jaf. Li meta konna rajjes ikollok ġen biex iċċempillu lill-arus, ikollok ġen biex tikkomunika ma' arusa kuljum, mhux darba f'ġimgħa. Ħalli tgħidilha kif mort ix-xogħol,
kif tħossok illum. U b'dak il-mod inti qed tibni relazzjoni li jgħidlek xiħlew, jew tgħidlek xiħlew l-arusa, ara, l-arus qiegħed jifhimni u l-arus qed iħobbni. L-aħwa, hekk irid l-arus tagħna li huwa Ġesu Kristu ta' Nażaret fis-sema, li aħna ninnamraw miegħu, illi nitkellmu miegħu kuljum, anka b'romantiċiżmu, min għandu t-talent ta' sfin why not, u min għandu t-talent tal-mużika u jdoqlu, min għandu t-talent tal-kant, kantalu, min għandu l-talent ta' sfin kif rajna hawnhekk flimkien ejja nisfnulu, għax il-mulej iridna li nagħmlu dan u tajġ kemm jieħu pjaċir u jgħidilna mbirkejn dawk li jaraw ma jarawx u jemnu. U għalikom għadt meta tkellimtek fl-iskrittura għax intom mhux qed taraw u qed temnu, imma ħlaskom huwa kbir fis-sema. Għalhekk l-aħwa ejjew ngħixu bil-fidi u ejjew nagħmlu dawn il-punti u ngħixu fid-din il-qdusija prattika li qed inkellimkom biex meta nipprattikawha ta' kuljum taraw kif ħankunu kapaċi naqilbu għal Dominik, bir-rispett kollu Dominik, u nistgħu anke ndoqqu daqsu aħjar. Skużani, nisellimlek. Amen. Għax jiddependi kemm nagħmlu practice. Għaw minnu espert tal-mużika u għaw min jagħti il-shows jekk ikun jaf iddoq il-pjanu wieħed tajjeb ħafna jmur kif iddoq dakara ħadu wow. Kif qed jirnexxielu jdoq hekk quddiem in-nies għax ikun għamel ħafna prattika. Forsi wħud minnkom ma tafux li jien ndoq il-kitarra klassika. U kont indoqqa ħafna meta kont iżgħar biex nagħmel l-eżamijiet. U jekk pereżempju ħadd ieħor għandu dan is-seba' hekk, tiegħi kien idur hekk ħafna għax tant kont nippraktisja il-kitarra illi kont indawru is-seba' u kienu jitqu bija, kienu jgħidu li dak kif iddawru. Dak kif iddawru, aħna ma ndawruhx hekk b'ħafna u ħafna prattika. Amen? U l-istess ħaġa fil-mulej. B'ħafna u b'ħafna prattika. Ħin ta' kuljum, filgħodu, qabel ma nagħmlu xi ħaġa oħra. Kif int Sinjur, x'għandek għalija llum lest jiena qed hawnhekk biex nisimak. Ejja mmorru l-aħwa għat-tielet punt. Għax il-qdusija prattika taf xi tfisser li ma mmorrux min qed jikteb għand il-mulej bit-timing tagħna. Smajtuha? Bit-timing tagħna. U ngħidu lill-mulej din smajta kemm il-darba. Ġesu jiena ili nitlob ħafna biex tiġġib li r-raġel ta' ħajti u jekk f'dawn is-sitt xhur mhux se ġġibuli. La ħanibqa' mmur knisja. La ħanibqa' nitlob u ħanaqta' qalbi minn kollox għax ifisser li mhux qed tismani. Smajtuhom dal-mulej? Daw l-affarijiet? We set timing mal-mulej. L-aħwa, ejja ma nkunux daqshekk imprudenti li l-alla tas-sema missirna ngħidulu aħna x'għandu jagħmel u fix-ħin għandu jagħmilha. U mmorru hekk u ngħidulu jekk mhux settini da fisser daqshekk għax bajt għas niġi iżjed, laqqas nisma' l-kelma tal-la. Mamma mija, hawnhekk jirrifletti li għadek ma tafx min hu l-mulej, għax qed tpoġġi l-idrolattrija ta' qalbek u tiegħek innifsek qabel is-Sinjur. U l-mulej hemm bżonn li intom tarfu li l-ħin tiegħu, it-timing tiegħu huwa perfett. Għaliex huwa perfett? Anke meta jkun tard. Iva, huwa perfett. Għaliex kieku ma jkunx perfett il-ħin tal-mulej, kieku l-glorja minn flok joħodha Alla toħod int. Għax kulħadd kapaċi jagħmel xi ħaġa u jitfa' ħafna interviews u CVs biex ikollu xogħol, però mhux ix-xogħlijiet kollha illi inti qed taħdem huma l-ġid tiegħek. X'inhu l-aħjar li tistenna biex il-mulej jibgħatlek l-aħjar xogħol ta' ħajtek? Jew nkella tagħmel li jfettillek before time u jkollok once again dak il-kaos u d-diżastru tang qed tifhmuni x'qed nipprova ngħidilkom. L-aħwa
Żball li aħna Kristjani nagħmlu huwa li mhux biss inqedulu l-ħin il-mulej, it-timing tal-mulej, imma we set conditions to the Lord. Namlulu wkoll kondizzjonijiet mela min qed jikteb. Okay, in-number C, it-tielet punt, biex ngħixu f'din il-qdusija prattika, qed noħodha bil-mod biex intom tifhmuni, la nistgħu nagħtuh ħin. U lanqas nistgħu l-aħwa nagħmlulu kundizzjonijiet. Qed tifhmuni. Inti lil-boss tiegħek tax-xogħol. Int tagħmillu l-kundizzjonijiet? Jew jekk hu veru l-boss tiegħek u inti leali leh jagħmillek il-kundizzjonijiet tax-xogħol. Għax jekk tħalli lill-boss tiegħek jagħmillek il-kundizzjonijiet, hija xi ħaġa tajba u jieħu pjaċir bik li inti obbedjenti u qed timxi skont ir-regoli u jtik promotion. Imma jekk il-kundizzjonijiet qed tagħmilhom int lill-boss tiegħek li hija perverżjoni ta' ħwida, taħseb li l-boss ħajjieħu pjaċir bik. Taħseb li se jagħtik il-promotion. Taħseb ħajatik dak ir-rigal li inti tant tixtieq, taħseb li se jtik iż-żieda li għandek bżonn. Mela brinna li anke jekk fin-natural l-affarijiet jaħdmu hekk, aħseb wara fl-ispiritwal. Ħafna minna qegħdin fis-sewwa ta' Kristu l-aħwa, minħabba li aħna nemmnu fid-dem ta' Kristu b'dak li jagħmel għalina u mhux bemilna għalhekk il-mulej jarana righteous quddiem Alla. Imma kif darba qalli fl-ispirtu tiegħi, binti, you are righteous, inti qiegħda fis-sewwa qudiemi minħabba li jiena ngħid you are righteous, immissa irridek tissielet biex tkun holy, biex tgħix fi qdusija. Għaliex tgħix fi qdusija u jrid minnkom l-istess ħaġa wkoll mhux minni biss, u jalla l-mulejja tieni grazzja li nwassal sal-aħħar u dan li jien qed nagħllem lilkom nagħmlu jiena l-ewwel waħda kif tlabtu qabel ma ġejtaw għax mhijiex faċli, imma blajnuna tal-la nistgħu naslu, u jalla kollha kemm intom taslu li tgħixu f'din il-qdusija li tkun totalment ċedi totali għal dak li jrid Alla, li ma ndaħlux lilna nfusna ma nkunu mexxija mill-ant l-Ispirtu tal-Alla, li nkunu kemm jista' jkun komunikazzjoni intima mal-mulejħa nisimgħu l-Ispirtu tal-Alla jigwidana, li ma nagħmlulux kondizzjonijiet l-aħwa imma ħallu lilu jagħmilna l-kondizzjonijiet li qegħdin miktubin hawnhekk, l-obbedjenza miktuba hawnhekk, tajjeb, u anka ma nagħmlulux ħin u timing għal-mulej. Għax il-mument li inti tneħħi l-arloġġ meta tqatta ħin intimu mal-mulej, ikun il-moment li hu jieħu pjaċir bik. Għax jgħidlek ara, mhux qalet nofsija qabel ma mmur għax-xogħol. Kwarta tax m'għandix ċans iktar. Forsi sija mhux iktar. Neħħi l-alloġġ u ddedika ħajtek għall-mulej. Nkomplu mixjien naqra oħra. Punti qed nitkellem fuq min għadu kif dieħel bħalissa, il-kelma hija dipendenza totali fuq il-mulej u qed nitkellem fuq dak li bl-Ingliż jgħidulu practical sanctification, dusija santifikata u il-mulej tani fl-ispirtu tiegħi 7 punti. L-ewwel punt naf li jibnieħu pjaċir jieħu noti huwa qed jitħaq hawnhekk, miskin kellu ħafna homework ma setax ilaħħaq illum. L-ewwel waħda hija illi aħna nimxu f'surrender totali għal dak li l-mulej jrid. It-tieni waħda li nimxu fl-ispirtu, walk in the spirit, u nibnu relazzjoni intima mal-mulej. It-tielet waħda huwa do not go in front of the Lord with our agenda or with conditions. Ejja nħallu l-mulej jagħmlilna l-obbedjenza u il-kondizzjonijiet u ħalli aħna nkunu nistgħu nobdu. U tkellimna wkoll fuq l-importanza do not set timing, neħħi l-alloġġ ħalli ma tajċ għandi kwarta jew għandi nofsija biss, ħalli l-mulej jkun kontent bik. Tajjeb sissa? Immexxu naqra oħra? Ejja mmexxu ftit ieħor. Fejn wasalt? Il-kemm il-punt għattilkom?
4 points, diġa semmejtomkom. Mela, il-5 punt. Ġili kelkom xi problema li ma rajtu l-ebda soluzzjoni għalija? Ġili? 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 Tajjeb. Mela, jekk ġili kelkom il-problema u nafu li aħna ħnimxu mal-mulej skont il-ħin tiegħu, kif tkellimna, nafu li peress li l-glorja talla dejjem toħroġ f'dak il-ħin li jagħmelu, ħansemmilkom xi eżempju qabel ma niġi għal punt li jmiss. Meta qajjem il-Lażru l-mulej? X'qalulu? Min ra l-affarijiet bil-lenti naturali. Qalulu kemm ġejt tard, issa ġejt li kieku ġejt jaħasra qabel kont qajmu. Għax il-bniedem semmek jara. Il-bniedem jara biss naturali. Imma l-bniedem li jgħix f'intimità mal-mulej u fi gwida tal-Ispirtu Santu, il-lenti tiegħu mhijiex naturali. Imma meta jistenna il-weda dak li inti tkun ilek titlob u tirringrazzja għalih, taf li x'ħin tiġi il-mulej se joħroġ xi ħaġa meraviljuża bħalma ħareġ meta qajjem il-Lażru li kulħadd minn raħ itbellaħ u ċassa u l-kelma talla tgħidlek u x'ħin raw iqajjem il-Lażru mill-mewt ħafna emnu fih. Kieku ma ġiex tard skont il-bniedem ma kienux ikunu ħafna li jemnu fih għax jgħidu wara stejqer, kien ma jiflaħx u stejqer. Le, ħallih imut biex iqajmu mill-mewt. Intom tafu li meta bniedem ma jkunx jista' jakkwista xi ħaġa għax forsi ma jkollokx flus biex inti mhux tikkri dar, tixtri dar. U not li taħdem kemm tifla biex tixtri dar ta' xi 300-400,000 għax taħdem kemm taħdem tħossok għajjena qas tifla ħġibhom dawk il-flus kollha. Bil-sinek barra u tajja int u stress int kif għadna. Imma jekk dar tingħatalek mingħajr ma inti kollok taħdem għaliha, għajdu li kemm il-glorja talla toħroġ minna. U l-istess ħaġa meta kif tafu intom jiena kelli tfal meta kien tard ta' 41 u ta' 42 kelli żgħir, il-glorja talla ħarġet mill-istennija. Għax kieku kelli tfal bħalma jkollu ħadd ieħor ta' fuq 20-30, xi glorja kien jieħu l-mulej tal-wedid. U għalhekk il-punt li ġej se ngħidilkom il-5 punt hux vera xerin, Il-5 punt issa li ħanajdilkom huwa illi se ngħidilkom morru Rumani 4:18-19 biex ngħixu fi qdusija prattika irid ikonna il-fidi li kellu Abram. L-aħwa, normalment meta nitkellmu fuq Abram, niftakru kemm Abram kien obbedjenti lejn il-mulej, għax saħan sitra liben il-waħdini nistgħu ngħidu li kien tal-weda, x'kellu ieħor blajnuna, liben li kien tal-weda kien lest illi joqtlu għal-mulej. Is-soltu nitkellmu fuq dik l-esperjenza, ma llum mhux fuq dik l-esperjenza, nkellimkom. Il-fidi ta' Abram kienet f'din l-esperjenza li naqralkom issa, Rumani 4, vers 18-19. U jgħidilna Abram, meta ma kellu l-ebda tama, Abram it-tama u emmen. U hekk sar missier kotra kbira ta' ġnus skont ma kien intqal lilu. Mela, it-timing ta' l-mulej biex u jkollu it-tfal ma kienx meta ritu. L-aħwa, meta ritu blajnuna kellu tfal. Għax intom tafu l-istorja li Sara suġġeritlu biex imur ma' seftura ħalli jkollu tfal. Imma l-mulej mhux hekk rid. Għaliex Abram ta' raġel li hu sema mill-mara li kellu u għenu lill-mulej. Qisu il-mulej waħdu ma kienx biżżejjed. Però meta l-bniedem iddeffes lilu nnifsu fin-nofs
U minn flok jiġi gwidat mill-Ispirtu tal-Alla jiġi gwidat minnu nnifsu jew minn xi bniedem ieħor u minnu jista' jkun ir-raġel u jista' jkun il-mara. Għalina n-nisa l-idolatrija tagħna m'għandix tkun ir-raġel. L-istess ar-raġel l-idolatrija tiegħu ma jistax ikun mill-mara, imma t-tnejn iridu jkunu gwidati mill-Ispirtu biex jagħmlu xi ħaġa. Għax hawn min qiegħed f'dik idolatrija ġdida ta' xulxin, jew tal-bniedem, jew kif jgħidlu ommu, kif jgħidlu missieru. Mhux bil-fors dak li ħaddieħor jgħid anke nies li tkun ħobb jew familjari ikunu bil-fors immexxija mill-Ispirtu għalhekk dejjem tittisma' lilu. Allura x'għamel? Abraham għax sema minn martu kien għenu lil mulej. U fil-fatt kellu tifel minn is-seftura, kulħadd jaf jagħmel hekk. Jiena wkoll stajt mort ma' xi ħadd ieħor u jista' jkun kien ikelli xi ħadd. Taħsbu li dik kienet l-aħjar li aħna kellna meta aħna koppja miż-żewġa l-mulej rrid jagħti lilna it-tfal fis-sagrament ta' żwieġ. Mela ejja naraw, smajtuha l-iskrittura li għadni kif rajtilkom, u ħanaraw li f'Ġenesi 18 vers 9, 10 u anka sa 14, imma nibda naqra minn 9 Ġenesi 18, ħanaraw l-impossibilità kif ħarġet minn timing tal-mulej u mhux it-timing ta' Abram jew ħin ta' Sara. Okay? U nitalmu minna. Mela, il-mulej batlu żewġ anġli lil Abram u saqsew qed naqra mill-Ġenesi sewwa. Fejn hija Sara martek? U weġibhom hemm fl-Arix. U qallu l-anġlu tal-mulej, nerġa' niġi għandek bħal dan iż-żmien sena u wara Sara martek ikollha iben. Il-kelma tal-Alla tgħidilna vers 15 li Abram u Sara kienu xjuħ akki. Imdaħla sewwa fi żmien, dat naqra, u kienet il-kelma tal-Alla tgħidha mhux jiena waqfitilha l-imxija tan-nisa. Smajtu għadik? Jiġifieri l-period tan-nisa li mingħajr period naturali ma jistax ikollok tfal bħala mara kien waqaf għax dik kienet xieħa. Allura hekk kien waqaf. Kif jista' jkollha tfal? Però knowing il-fatt li għal Alla m'hemm xejn li ma jistax isir, fil-kelma tal-Alla inkitbet din is-sentenza, inkitbet din l-iskrittura, Abram u Sara kienu xjuħ imdaħla fi żmien u kienet waqfitilha l-imxija tan-nisa. Il-period waqaf għal min ma jafx x'inhi l-imxija, tallimna kelma Maltija ma tantx nużawha l-imxija, normalment ngħidu period. U għamilta highlighted. Il-mulej hekk rid biex toħroġ il-glorja tiegħu u Abram emmen ma nkunsidrax in-natural, ma konsidrax lilu nnifsu, imma ta' dejjem il-glorja l-Alla u kellu l-iskrittura turina ta' masħiħa li dak li l-mulej wieħed ħajseħ u jsir anka jekk kien xieħ ħafna. Bil-Malti kif għattilkom ngħidu akka. U Alla permetta li kollu tifel ma' Sara biex il-glorja tiegħu toħroġ u meta kollox kien impossibbli il-mulej sema talb Sara u talb Abram. Kieku daw għataw qalbhom, kieku Abram ma baqax jemmen li dak li qallu l-mulej se jseħħ, kieku l-glorja tal-Alla ma kienx toħroġ, anzi hawnhekk ħanaraw fl-iskrittura Ġenesi 21 l-ewwel vers jgħidilna u l-mulej żar lil Sara bħalma kien qalilha u għamel magħha dak li kien xiex weda. Qegħdin nemnu l-mulej u nafdaw fil-mulej biżżejjed ejjew hawnhekk naqra qegħdim u jekk jogħġbok. Ħanurikom xi ħaġa. Qegħdin nafdaw il-mulej bħala quliet Alla, qegħdin nafdaw il-missier bħalma tifel jafda f'missieru. Qegħdin mersaq ftit iktar quddi, ħanajdlek jiena u ħares lejja. All right? X'in ngħidlek għamel dak li għatlek, ta' dan huwa tifel
li qiegħed jirrappreżenta lilna kollha, it-tfal tal-mulej. U dan qed jirrappreżenta l-missier li huwa Alla nnifsu li dejjem jipproteġina. U nafu li t-tifel żgħir bħall-muwedim li l-missieru jafdah. Għax aħna u ġejjin saqsejtu domanda tlu tafdah il-papa tiegħek? Yes, għalli. Għatlu mela jekk tafdak, tafdah. Għatlu ħanajdlek tagħmel xi ħaġa. Għatlu li meta tagħmilha ħaturini kemm tafda il-papa. Għalli okej, qegħdin fidejk. Grazzi. Ekk irridu nkunu bħalu li Alla. Li anka meta ħanaqgħu, u mhux bil-fors il-qudiem anka naqgħu lura li wieħed jista' ħars qatt tiweġġa, il-fiduċja tagħna fil-mulej trid tkun bħal dik il-fiduċja ta' tifel lejn missier. Għax aħna Alla tagħna u Ġesu Kristu ta' Nażaret flimkien u l-Spirtu t'Alla flimkien mhumiex il-bot minna. Għax jekk l-Ispirtu t'Alla jgħix ġo fina u jekk Alla missier huwa vera l-papa tagħna, il-fiduċja tagħna trid tkun kif jgħidu bil-Malti għamja. Intom li qegħdin hawnhekk fil-Knisja, il-fiduċja tagħkom fil-mulej. Kif inhi? B'kondizzjoni? Immaġina kieku qegħdin beda sejjerek it-tifel. Il-qanipa, għax ħanaqa, ma jmux jiġri li xi ħaġa. Taf li uħut minna hekk hi r-relazzjoni tagħhom ma' Alla. U l-mulej illum qed jgħidilna nixtieq ħafna li kieku kollha kemm intom ikollkom dik il-fiduċja ta' dak it-tifel żgħir lejn missieru. U għad għandkom iċ-ċans li tkunu hekk l-aħwa. Għax wans li għatanna l-ħajja dejjem nistgħu nitalmu. Amen? Alleluja! Immexxu? Ejjew nimxu ftit ieħor u naraw kif nistgħu nimxu fil-qdusija prattika. Qed nara li jataw xi jaħwa li għadhom kif deħlin u għalhekk biex jiena nfiham il-kulħadd u mhux jaqbdu fin-nofs qed nitkellem fuq l-importanza li aħna nipprattisjaw bħal met nipprattisjaw il-mużika l-aħwa li ngħixu fil-qdusija tal-mulej biex id-dipendenza tagħna ma tkunx fuq inna nfusna ma tkun totali fuq il-mulej. U għalhekk irridu nċedu totali għall-kelma t'Alla, irridu nħallu l-Ispirtu t'Alla jmexxina, irridu importanti ma mmorrux quddiem Alla bl-aġenda tagħna u bit-talb tagħna vojt, imma rridu verament niġu mmexxija mingħand il-missier u rridu nafdaw lil Alla bl-aġenda mhux tagħna ma tiegħu, bit-timing tiegħu, ma ngħidux kemm ħandumu, ma nakwesta dak li rrid kemm ħandum ma jkolli ġuvni, imma nafu li meta jsibulek il-mulej ħajsiblek l-aħjar. Għax il-mulej tagħna l-aħjar irid minn għandna. Amen? Alleluja. Nimxu naqra oħra. Semmejna il-fidi ta' Abram. U punt ieħor li għallimna ngħixu fil-qdusija prattika huwa, u smajnija kemm il-darba din għax għamilna ħafna konferenzi tal-fidi u aħna ngħixu bil-fidi, imma xorta għandna bżonn li nibqgħu nisimgħu ħalli vera npoġġuha fil-prattika x'ħafna semgħu ta'. Ħafna semgħu, imma mhux ħafna jaġixxu. Għax il-kelma t'Alla tgħidilna mbirkin, mhux dawk biss li ma jarawx u jemnu, imbirkin dawk li jaqraw il-kelma t'Alla u jagħmluha. Il-highlight hija fuq il-kelma action jagħmluha. Mela punt ieħor kif aħna għandna nimxu b'dipendenza totali fuq il-mulej f'din il-qdusija prattika li tinkellimkom huwa li ngħixu fidi bl-azzjoni. Faith is an action. Ħafna drabi il-bniedem inti turek intix Kristjan jew le, mhux bil-paroli, mhux b'dak li tgħidlu, imma b'għemilek b'dak li inti qed turih. Għax anke jekk jisma' fuq Kristu, tgħidlu llum u tgħidlu għada, jekk lilek jarak timxi verament skont il-kelma t'Alla, irid jew ma jridx ħajitħajjar biex jiġi jsaqsik xi domanda. Imma jekk tinti treddem biss u tgħidlu biss, ejja l-fellowship għax Kristu u mbagħad jarak tisraq, mbagħad jarak timxi ħażin, tikdeb,
jarak tagħmel affarijiet bħad-dinja tippanċja qabel ma titla iktar qabel milli iktar wara milli titla u daw l-affarijiet jgħidlek da paroli u fatti no. Mela biex ngħixu fil-qdusija santifikata irridu nuru il-fidi fl-azzjoni. Faith is an action. U x'jiġifieri li ngħixu bil-fidi fl-azzjoni? Jiġifieri li inti l-azzjoni tiegħek għandha tkun li taħrab il-bot mid-dnub. Il-bot miż-żina. Il-bot minn dik it-tentazzjoni li qudiemek tiġi. U jekk inti verament trid tobdi l-mulej tibqax tajt huwa xina waħdi ma nagħmilix hu qed ngħix naqra ma' tfajla. Taf inti għax hija miżżewġa ma nistax niżżewwiġha u kif nistgħu noqgħod mingħajr sess? Kif jista' jkun? Dak it-tip ta' diskors huwa diskors ta' nies li ma jafux lill-Alla u li inti toqgħod il-bot mit-tentazzjoni tiegħek hija azzjoni. L-azzjoni mhux is-sess, in-nuqqas tagħha jekk ma tkunx miżżewweġ hija azzjoni. Għax fir-realtà nitlobkom illi tmorru f'żewġ skritturi li rajthom importanti ħafna qabel ma nkompli, morru l-ewwel Tessalonikin. 4:3. Isimgħu xi rrid il-mulej l-aħwa xi ġmiel ta' kelma. Qed naqra. Dan irid Alla minnkom il-qdusija tagħkom li tidbedu miż-żina u li kull wieħed minnkom iżomm ġismu fil-qdusija u fil-ġieħ u ma jħallix il-passjoni telbu bħal pagani li ma jarfux lill-Alla. Thank you, Jesus. Morru fl-ewwel Tessalonikin 4, vers 7. X'talim sabiħu? Il-mulej Alla, il-Papa tagħna jgħidilna. Għax Alla ma sejħilniex biex ngħixu fiż-żina, imma fil-qdusija. Vers 8. Għalhekk min iwarrab dan it-talim, jgħidilna l-kelma, mhux li l-bniedem ikun qiegħed iwarrab, imma lill-Alla nnifsu li tagħkom l-Ispirtu Qaddis tiegħu. Ma tatkaxkix. F'kelma waħda jekk intom ma tagħmlux dak li l-kelma tal-Alla qiegħda turina u qiegħda bil-grazzja tal-Alla nallimkom u kif għattilkom jalla l-mulejtin il-grazzja li nagħmlu l-ewwel waħda jien, mhux li nfusna nkunu qed nitqu, balla nnifsu. U mbagħad kif nistgħu niġu quddiem Alla u ngħidulu konna mmorru l-fellowship ta' kull nhar terba, kull nhar ta' sibt, kull nhar ta' ħadd. Il-mulej taf sa jsaqsik. L-ewwel nett huwa veru li inti covered bid-dem tiegħu għax huwa bid-dem tiegħu biss li aħna nistgħu naraw wiċċ-Alla u mingħajr id-dem ma nistgħux wiċċ-Alla. U t-tieni li ħajsaqsikom. Kontu tgħixu fi qdusija prattika. Araw kemm importanti il-kelma li tani l-mulej llum. Għax jekk inti ta' kuljum kont qed tgħix totalment maqtuħ mid-dinja, ċedej ta' Kristu, b'obbedjenza totali femilek, il-mulej meta jara d-dem, niftakru x'jgħidilna fl-Apokalissi li huma rebħu x-xitan permezz tad-dem tal-ħaruf u t-testimonjanza tagħkom. Mela it-testimonjanza tagħkom hija kongruenti mal-qdusija santifikata? Forsi qed nitkellem daqsxejn tqil għal min forsi jgħidaw x'iklim huma. F'kelma waħda qed ngħidilkom, dak li intom qegħdin turu lil ħaddieħor, it-testimonjanza tagħkom. Hija ta' eżempju għal mod kif il-kelma tajt li għandna nimxu aħjar issa. Jekk ir-risposta tiegħek tgħidli xi iva, ngħidlek proset u l-mulej jgħidlek proset. Well done, good and faithful servant. Imma jekk it-testimonjanza tiegħek mhix tajba, u nut li tajt għax jiena nemmen f'Ġesu Kristu li salla palija u qam mill-imwiet, għax anke x-xitan jemmu dan, imma t-testimonjanza tiegħu mhix tajba, għax għamel kollox kontra dak li l-mulej ried. Qed tifhmuha? U għalhekk tidu ssaqsu lilkom infuskom churchgoers li tiġu l-Knisja. Il-missier tagħkom minnu?
Kuwiex Alla xed timxu fl-obbedjenza, jew ix-xitan li bil-kliem ngħidu li nemmnu fi Kristu, però bla ġir inkunu qed nemitaw lil Satana? Tifhmuni. Ħankompli ftit ieħor. Fadlinna daqsxejn oħra. Il-kelma tal-Alla tgħidilna. Mhux biss titlaq il-bot mit-tentazzjoni tiegħek u tafda totalment falla, imma li inti trid li din id-dusija tiegħek tkun mhux mit-tnej sal-ġimgħa u fil-weekend għax niġu l-Knisja is-Sibt u l-Ħadd. Praise the Lord, brother. Praise the Lord, sister. The Lord is good. Il-mulej u twajjeb u ħanin il-mulej. Amen, alleluja. Nisimgħu il-praise isaw. Wow, grazzi Ġesu, ta' kollox. Mbagħad immorru d-dar, it-tnej l-għada, immorru x-xogħol, daw għalem, oħra law, tellaħħom li dak ta' kemm il-madof ħajibqa' sejjem minix ta' pejt mbagħad wara kollox tiegħu ta' x'ħasibni tisa noqgħodlu dak it-tnej. It-tlieta. Miexi bil-karozza. Ġi xi ħadd, bum, ħabat fuqek għax qasbis ta' kasek, ħriġta li hindannat. Int m'għandek xajnejn biex tara, inti tafaw, mela m'għandunajx karozza bħal dej, għandi xorti ma qtiltnix jgħidlek, araw x'ħan għamlu l-erba' bil-ħaq għandna l-Knisja. Jarġaw jiġu l-erba'. Praise the Lord, brother. Praise the Lord, sister. Grazzi mulej, kemmu tajjeb il-mulej u tajjeb u ħanin wis il-mulej, kemm nieħdu pjaċiru meta mmorru l-Knisja. Il-mulej taħseb li ma jarakx il-ħamis li tibda tmur id-dar u tajjat mal-mara bla rispett. Inti taħseb li l-mulej ma jarakx il-ġimgħa meta inti kont burdata ħażina u bqajt fis-sodda u la kellek abtit titlob u laqqas kellek abtit tmur għax-xogħol u tajt ħanċempillu siklif anke jekk ma tkunx ma tiflaħx. Għandi bżonn brejku u le ħanoqgħod naħdimlu u mpaxxih il-bot. Trin, hello! Ma niflaħx, jiddispjaċini mhux diħel għax-xogħol. Tajtlu l-boss, ħajjieħu, u mbagħad jerġa' jiġi s-sibt. Grazzi mulej. Dejjem saħħitna fi Kristu għax jagħtina s-saħħa, għax għandi għalfejn noħroġ għat-talpaw, għax m'għandi l-ebda mart, m'għandi xejn, kollox għandi tajjeb, grazzi mulej, żommna jipproteġina, vera. Jiġi hawn il-ħadd u jgħidlek pastor, xi pjeċir kemm nieħu pjeċir meta niġi l-Knisja u l-ħadd. Taf li l-ħadd tisbaħ mis-sibt għax li kell ikun aħjar, għax hawnhekk ikun hawn xirka isba', għax inkunu ftit inqas allura tkun xi ħaġa personali minn meta dawk in-nies kollha s-sibt u le maħux pjaċirek ta' meta jkun hemm ħafna, jiena nieħu pjaċir ftejtek, ħalli nkun nista' npaċpaċ ma' dak u mal-ieħor u jkun social club ieħor. Daw realtà ta' mhux qed niffinta. Domanda tiegħi llum hija inti church goer? Jew Kristjan veri. Inti wieħed li tattendi l-Knisja biss, jew tgħix fi qdusija prattika vera. Għax ir-risposta tiegħek ġenwina se tagħmillek l-effett kollu quddiem Alla għas-salvazzjoni tiegħek. Punt ieħor. Meta l-bniedem ma jgħix fil-qdusija prattika, iftu widnejkom bil-grazzja tal-Alla, għax il-mulej biss jista' jiftilkom il-widnejn, għax id-dinja jew minnu sempliċiment imur il-Knisja mingħajr m'għandu l-Ispirtu tal-Alla ġo fih. Ama u trux. Għax il-kelma tal-Alla tgħidlek li Ġesu biss jista' jneħħi l-velu ta' dawk li huma omja u torox. U permezz tal-Ispirtu tal-Alla li jgħinkom biex intom tifmu li dan il-klim li qed ngħidilkom ikun ta' duwa għal-qalbkom il-kelma tal-Alla u tifmuh u tagħmluh, allura ħa tagħmel id-differenza kollha. L-aħwa fiex iżjed ma ngħixux fi dusija prattika. Mhux biss għax it-tnejn ngħixu mod u s-sibt ngħixu mod ieħor meta niġu l-Knisja. Imma niġu l-Knisja l-bniedem.
Fil-lum mux il-pastor se jipritka. Fem dik. Hemm dak li kont nafaqs kont niġi, għax jiena l-pastor nieħu pjaċir nisma' ta'. Nisma'hom dawn. U jekk ma narawx il-pastor noħorġu l-barra. Il-mulej tkellem minn ħmar. Aħseb warak ma jistax jitkellem minn bniedem. U min hu? Il-pastor nieħdu pjaċir nisimgħu, nirringrazzjaw l-Alla għalih. Imma l-pastor mhux Alla, jien minix Alla. Ara l-Marjella nieħu pjaċir nisma', jekk ma jkun hemm xi, niddejjaq. Jiddispjaċini, jekk qed tiġi għalija, ngħidlek tista' tmur minn fejn ġejt, napprezza li qed tgħiduli hekk, imma kunu żgur li ma taġġix għalija. Għax jekk tiġu għalija, jew għall-pastor, il-moment li l-pastor u jien forsi, mhux ħadd ngħidilkom ħajġrijek ta' biex ma jmurx wara ċerċ tmorru tajdu ħajitilqu ta' mhux hekk qed ngħidilkom, imma jekk il-pastor u jien ikunu msejħa x'imkien. Jew barra tnivvinta ta' please qed nivvinta ma taħsbux li din hija reali, teħdux qata għax malajr jibdew jivvintaw, okay? Imma jekk niġu msejħa x'imkien. Ħalli ma ngħidx għal affarijiet korro, ħansi, I speak blessings over us. Allura il-Knisja ta' Kristu li hija x-xmara ta' mħabba tieqaf. Le, għax jiena nieħu pjaċir, immur ħafna il-youth group, hekk daw iż-żar qed jieħdu pjaċir u liedi qed imorru hemm vera l-mexxejja taż-żar. Vera bravi taf kemm huma anointed. Għanna l-Fabien, għanna l-żewġan, vera, amazing, amazing, kemm huma bravi u nirringrazzja l-mulej għalihom. Għanna l-Brandon u kull raġel vera talla li l-żar joħroġhom, joħodhom l-outings, anointed għal dak ix-xogħol. Għanna min leaders oħra taż-żgħażagħ jaf isajjar, għaw min jagħmel ħafna okkażjonijiet sbieħ għall-mulej u kemm nieħu pjaċir, kważi nippreferi mmur taż-żgħażagħ ta' milli mmur il-Knisja għax ikonna spagetti tajjeb u għax ikonna bawl kbir. Sewwa, aħjar minn dik il-biċċa hops li nagħtu b'xejn naqa' toast, Beverly kultant, li nagħtu naqa' toast u daqsxejn kafe b'xejn speċjalment għal dawk in-newcomer, għax għall-oħrajn mhux b'xejn. Mela ma nattendix iċ-ċerċ, nattendi fejn joġobni u fejn nibda nieħu pjaċir bl-okkażjonijiet. L-aħwa, another, kif għattilkom ftit ilu, social club. X'differenza ħat tagħmel? Sewwa, jekk semmejt il-Fabien Nimsiken u l-Brandon ta' grazzi mulej għalihom. Imma jekk jiġu msejħin biex jagħmlu xi ħaġa oħra. Daqshekk, mhux se tattendu. Kulħadd ifittex lilu nnifsu qalbu. Qed tiġu għall-organizzazzjonijiet jew qed tiġu għal Alla? Aħna maħniex hawn bħala pastors għal dejjem. Jo fej imur Brandon, eżempju ta' miskin, vera nirgrazzi semma ħafna lilu, nirgrazzi għall-Alla l-Brandon u Fabienne, vera tamlu good job biex nagħti eżempju. Sewwa, isifru daw, għala daqshekk. Fimtuni x'qed ngħidilkom. Aħna għall-leaders qegħdin nattendu il-grupp, neħdu pjaċir iktar hemm imma milli ssibtu l-ħatta. Hawnhekk fejn seħa naraw fejni qalbkom. U kemm il-darba dnilkom, l-aħwa, tmorrux il-youth groups biss mingħajr ma tattendu l-Knisja, għax il-youth groups qegħdin hemm taħt il-protezzjoni ta' River of Love. U jekk intom tkunu wise biżejjed li tarfu li mhux il-bniedem li qed jgħaddi l-kelma imma l-Ispirtu t'Alla, bħalma l-Ispirtu t'Alla juża taż-żgħażagħ, juża wkoll lilna. Imma tiddependux minna għalhekk għattilkom il-kelma llumija dipendenza totali fuq il-mulej. Jekk intom tgħixu fil-qdusija prattika ma tiġux għall-ebda bniedem laqas għal ċikku laqas għal Peppu għal ħadd tiġu biss għal Ġesu Kristu. Amen, alleluja. U nispera li din hija ċara. L-aħwa, kontu tafu li jekk tgħixu fil-qdusija verament prattika
ma jkollokx problema biex taffer. Punt ieħor. Għax aħna neħdu għalina, għax aħna nweġġaw neħlu fl-offejza fil-bejt ta' Satana, għax hemm aħna. Għax jekk aħna we are totally nċedu, surrendered, totali għall-Ispirtu talla, jamlinna x'jamlinna l-bniedem, mhux se tagħmel differenza. Qed tara kemm hi faċli. Imma hemm kondizzjoni li inti l-missier tiegħek huwa missierek vera. Għax meta ma taħfirx ma tafux lil Alla. Għax il-mulej qal innaħfer bħalma ħaferu fuq is-salib għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Naf li mhix easy għax jiena qiegħda ġo ġisem magħkom bħalkom. Però bil-grazzja tal-Alla naslu ta' jekk ngħixu f'dosija santifikata, hija possibbli għax il-mulej ma jagħtina l-ebda kmant. Meta ma tkunx possibbli. Amen? L-aħħar żewġ punti u nagħmlu sommarju għax ma nixtieqx intawwax il-pastor qalli ittawwax ħafna. Allura rrid nobdi. Għax jafni li meta nibda nitkellem nirringrazzja l-ħanin Alla ta' ġifieri, to God be all the glory mhux jien. Smajtni? Mela, kultant l-erq ta' dnub tagħna mhux nuqqas ta' mafra. L-erq ta' dnubiet li nagħmlu bħala Kristjani mhijiex iż-żina, mhijiex il-pornografija, mhijiex ix-xorb, mhijiex id-droga, daw kollha jistgħu ma jeżistux. Għax l-erq veru, root tal-problema, maġin għandek ġardinar u jgħidlek din, mhux qed tagħmel frott tajjeb dis-siġra, għax ġardinar espert biżejjed li jaf ir-root cause tas-siġra jgħidlek din minn hekk. Tit ngħidilkom minn xi jiġi l-erq ta' dnub. L-erq ta' dnub jiġi propju meta aħna is-suġġett tal-lum ma ngħixux f'din il-qdusija santifikata. Għax jekk aħna niddependu totali, assolutament, blindly fuq il-mulej tagħna, naħan morru għall-pornografija. Naħan morru fil-bar għax-xorb. Timmaġinaw il-pastor wara li jiġi hawnhekk il-fellowship imur fil-bar. Joqgħod jixrob jew joqgħod ipejjeb, jew joqgħod jilgħab hekk xi waħda logħba jew xi lottu. Timmaġinaw jagħmel dan. Jekk ħadd ieħor jarah jagħmel da jgħid da x'inhu jagħmel? Da l-pastor. Għalhekk qed ngħidilkom l-erq ta' dnubiet mhux dak id-dnub jew żina jew sess barra miż-żwieġ, mhux dak l-erq ta' dnub. Qed tifhmuni l-erq ta' dnub huwa da li qed nitkellem fuq illum. Li ma nkunux ċeduti totalment, dipendenti totalment fuq il-missier tagħna jekk vera l-missier tagħna Alla, u ma ngħixux f'din il-qdusija santifikata l-aħwa. Se ngħid xi ħaġa, ħallejt il-krema l-aħħar li hija qibsa, imma se nitkellimha u se ngħidha għaliex dan lejl il-mulej kellimni fil-ħolm u smajtu jgħid is-supervja tiġi qabel id-distruzzjoni. Pride comes before destruction. U jien nagħti l-grazzja lill-umli. Dal-lejl l-Ispirtu talla u dibli smajtu jkellimni u hawnhekk fimt li apparti din il-kelma li tani għalikom illum, letteralment buffet, għax kellna minn kollox, irrid inkellimkom fuq l-umiltà u li ngħixu fl-umiltà biex ngħixu fi qdusija prattika. Għaliex meta aħna nimxu fl-umiltà, we please God. Imma jekk aħna nimxu fis-supervja, is-supervja tagħna tista' twassal għad-distruzzjoni tagħna. U dan mhux qed ngħidu biss għall-membri tal-Knisja, qed ngħidu għalija, sewwa li ta' u qed ngħidu anke għal dawk li għandhom xi pożizzjoni ta' ministeru. Hija xi ħaġa tajba li għandna ħafna hawnhekk djaqni responsabbli. N-nies li jservu l-Alla mill-qalb. Grazzi Ġesu, għax il-mulej jgħidilna li jekk jagħmlu dak ix-xogħol mill-qalb, il-premju tagħhom hemm ix-xogħol tal-qaddisin.
huwa kbir fis-sema. Però jekk in-nies li qed jirrappreżentaw il-Alla ma jimxux fl-umiltà, imma jimxu fis-supervja x'jaħsbu li huma jafu aħjar mill-kumplament, jew jaħsbu illi l-mod kif huma jaġixxu jiena l-lider u inti tisma' minni, noqogħdu attenti. Noqogħdu attenti. Għax għandna membri tal-Knisja illi amazing meta nitkellem magħhom u nsir nafhom ngħid wow, dal-bniedem jew dil-bniedma mhix waħda minn dawk li tidher fuq il-pulptu, ma waħda minn dawk tkun bil-qiegħda biss. Imma meta jgħiduli jew jgħidli l-esperjenza ta' ħajtu kif il-bniedem ħafer minn xi xadda, ngħid daw vera huma nies tal-Alla. Għalhekk il-mulej ma nistgħux aħna niġġudikawlu lill-bniedem, għalhekk hu li jiġġudika l-qalb. U l-aħwa għandna bżonn anke bħala leaders nimmanifestaw l-imħabba u l-kompassjoni mal-aħwa. Għaliex vera l-mulej tagħna iċċanfar u ċ-ċanfira kultant hija importanti, għax il-kelma tal-Alla tgħidilna wkoll li jekk inti tkun mexxej, l-offiżi ma jistgħux ma jiġux, għax inti jekk ħatgħallem daqsxejn ċanfira l-email, dak li koħaj huwa għalih, imma mbagħad tara qalb il-bniedem. Imma jgħidlek li trid tgħallem u trid taġixxi bl-eżempju mhux tgħallem biss, bl-eżempju, bl-imħabba u bil-kompassjoni. U b'dak il-mod inkunu qed ngħixu vera fil-qdusija. U ħanatikom żewġ eżempji qabel ma nagħlaq. Il-mulej tani, ir-re Sawlu u r-re David. U d-differenza bejniethom. It-tnejn kienu rejiet u t-tnejn kienu anointed biex jagħmlu xogħol fejn imexxu lil poplu tal-Alla li kien Iżrael. It-tnejn bdew tajjeb għaliex Sawlu talab l-Alla għall-erf biex imexxi il-poplu fl-aħjar mod tal-Alla. Mhix tajba dik u tawlu bħapjaċir il-mulej. Mela sa dak iż-żmien kienet jgħix fi qdusija santifikata bħala re. U David qatel il-Gulija qabel ma sar re. Jiena mhux qed ngħidlek illi David ma milx l-żbalji, għax sakemm inkunu għadna f'dan il-ġisem, żbalji jsiru dejjem. Però l-importanti li nkunu qed ngħixu f'indiema tal-iżbalji li nagħmlu. U kultant ċerta żbalji jkunu koroħ u ħorox bħal ta' David u kellu l-konsegwenza għax meta mar ma' Beċiba tafu illi it-tifel tiegħu anka li kellu miet. Għattilkom li l-konsegwenzi huma f'did dinja u mbagħad ta' wara, diment li ma jkun hemm x'indiema. Imma x'beda jiġri biż-żmien? Ir-re David beda jfittex wiċċ il-mulej ta' kuljum. Kif qed ngħidilkom, mexxi mill-ispirtu. Kien jikteb in-nijiet, kien jikteb is-salmi, kien isaqsi wiċċ il-mulej f'kollox. Qabel ma jmur għall-gwerra, jitlob l-Alla biex jgħinu. Min kollox kien jagħmel u wera li għandu qalb għall-mulej. Fil-fatt il-mulej nnifsu qal he is a man after my own heart. Ma nistax nurikom kollox għax kieku għandi sapitada. Fitxu fil-kelma u jekk tkunu bħal Berjani li tfittxu biex taraw dak li qed ngħidilkom kux vera, tindunaw. U l-imħabba ta' David lejn Alla kienet tali illi mhux biss rebaħ il-gwerra favur l-Iżraeliti, il-poplu tal-Alla, minħabba li kien immexxi mill-Ispirtu tal-Alla, imma kan nistess kienu jifirħu ħafna għax il-kelma tal-Alla tgħidlek li meta jkollok inti re li huwa ġust, il-poplu jifraħ. Imma jekk ikollok re, jew kap, jew minu, jew leader li huwa wicked, li huwa ħażin, il-poplu he grieves, jingħalaq ġewwa u jbati. U Sawlu bil-mod il-mod beda jidbiet minn Alla. Għax għal darba oħra, għalmenu għandna lill-Abraham li sema minn Sara darba u għamel waħda tinkiteb mar kontra dak li rid Alla. Immissa dan għandna Sawlu li huwa għar għax beda jisma' minn qabda nisa li kellu li kienu idolatri
u li kienu jaduraw l-bal u mux il-mulej tagħna sewwa Alla ħaj. U saħan sitra spiċċa li tant ereq fl-idolatrija tiegħu stess l-aħwa illi anka mar jaqra l-futur li kif tafu intom il-mulej ma jridniex inkunu nafu l-futur tagħna għax il-futur tagħna il-mulej jgħidilna huwa sabiħ, okay? U huwa fideh. Imma dax żvija poġġa lilu nnifsu l-ewwel. Kien prefera jmur jaqla l-mejtin fis-sens li ried l-ispirtu ta' profeta talla illi kien qed nitkellmu għal Samuel li kien jingwidaħ fin-natural fid-dinja u meta marant il-mulej rid xorta jkellmu li l-mulej jgħidilna ħallu l-mejtin mal-mejtin u l-ħajjin mal-ħajjin. U spiċċa billi għax u ma kienx gwidat mill-ispirtu talla mara l-gwerra il-profeta qallu li jekk se jiġri u qatluh. U spiċċa ħażin ħafna. Wieħed David mhux għax kien kif għattilkom perfett, ħadd minnha mhu perfett inklusi jiena u l-pastor għax xejn. Imma wieħed qed nitkellem għal David mexa fuq qdusija santifikata b'dipendenza fuq il-mulej u fejn żbalja nedem u l-ieħor beda hekk u spiċċa jiżvija għax poġġa lilu nnifsu u dak li juriet l-ewwel u qabel kollox u spiċċa ħażin maqtul f'did-dinja u sfortunatament fid-dinja ta' wara. Għalhekk id-domanda tiegħi llum li qed inkellimkom fuq l-importanza li konna dipendenza totali fuq il-mulej. Hija inti kif se tkun bħala dixxiplu ta' Kristu? Ħadd tkun bħal David li mexa bl-imħabba bil-kompassjoni fittex wiċċ il-mulej kien jisfinlu bħalma sfinna hawnhekk illum. Jekk ħadd toħorqal xi ħaġa daw x'inhu biex jidhru problema tiegħu għax il-mulej kmandana biex nisfnulu. U ħanisfnu ħafna quddiem it-tron Alla, fil-fatt il-kelma Alla tgħidilna għal dawk li qegħdin jgħixu fil-qdusija santifikata dipendenti totali fuq il-mulej, il-biki tagħna għax bil-fors garanzija li aħna ħanejxu fil-persekuzzjoni, ħajkonna persekuzzjoni jekk nejxu f'din it-tip ta' qdusija li kellimtkom illum, se nsofru persekuzzjoni. Imma l-kelma Alla tgħidilna li hu wara kif veru hemm misfin. On earth as it is in heaven. Li dmuħ tagħna idur fil-ġenna f'dansa. Mela ejja nitalmu u ma nibqgħux inħarsu iżjed lejn naturali. Għax min iħobb l-Alla, iħobbu biżżejjed li jaduraħ fl-ispirtu u fil-verità. Il-verità hija din il-kelma Alla. U fl-ispirtu why not tisfinlu, tkantalu, għax inti konoxxenti li l-ispirtu Alla fik imexxik u għal din il-gwida biex int ma titfarrakx, inti tapprezzaħ. U meta tapprezzaħ lill-arus tiegħek, tisfen miegħu. Meta tapprezzaħ lir-raġel tiegħek, why not? Tkantalu, jien ir-raġel tiegħi kien ikantali qabel ma żewwixtu, għattara kemm hu ħelu da ħadd qatt ma kantali qabel u naħseb waħda mill-iktar affarijiet li attiratni leh il-mod kif kien ikantali. Wow, l-arus, grazzi mulej illi iridna inkantawlu, kellu vuċi tajba wkoll aħseb wara l-mulej x'vuċi għandu u anka jekk aħna m'għandniex dik il-vuċi tajba ma jimpurtax ta' għax il-mulej l-qalb jara. Mela jew inkantawlu. Ejjew nindmu l-iktar ħaġa importanti għax mhux se ngħidilkom show of hands l-aħwa għax ninsab żgur li jekk insaqsikom intom kollha qed tgħixu fid-dipendenza totali fuq il-mulej. Naħseb tkunu giddiba jekk kulħadd jolli jdeh. Intom qed tgħixu dejjem fil-qdusija santifikata u tkunu giddiba jekk tajdu dejjem. Għax anka meta għandna eżempju ta' bniedem li kif qal il-mulej his a man after my own heart David ukoll dineb u kellu bżonn jindem. Mela jekk kellu bżonn jindem David li fajna Alla kien ġust. Aħseb wara aħna kemm għandna bżonn nindmu lejla. Għalhekk nixtieq rajin jekk joġobkom jew tal-medja li qegħdin hemm ippreparaw li id-diska mhux dik li għattilkom l-ewwel ta' sinaċ
ħalli sakemm nagħmlu indiema l-Ispirtu talla jaħdem ekket inħoss bħalissa nħalli l-Ispirtu talla jmexxini mhux kif nippjana jiena kif jgħid l-Ispirtu talla ħalli nagħmlu indiema ta' dak li aħna tkellimna. Lesti li nagħmlu dan ħanejxu fis-sewwa ta' Kristu. Mela janqumu bil-wifqa l-aħwa. U intom lestu li dik id-diska u qabel ma jkun hemm dik id-diska nitlobkom jekk intom tixtiequ ħalli taraw wiċċalla u jgħidilkom well done good and faithful servant, nitlobkom illi titolbu miegħi din it-talba. Talba li mhux bil-forsa għamilniha ħafna drabi, speċifika, differenti għall-kelma tal-lum. U ngħidulu mulej. Jekk tidu tajdu nismakom, nieħu pjaċir aħseb wara kemm il-mulej jieħu pjaċir jismakom. Anka jien nieħu pjaċir aħseb wara l-mulej. Mulej Ġesu. F'isem Ġesu Kristu, baxxula lissa. F'isem Ġesu Kristu. Nixtieq nirringrazzjak ta' din il-kelma li inti tajtni il-lejla biex nimxi l-qudiem fil-mixja tiegħi u fil-maturità tiegħi fil-mulej. Mulej Ġesu, nitolbok taħfirli kemm il-darba minn għalija li qed nimxi sewwa. Imma ma kontx qed nimxi ta' kuljum fil-qdusija santifikata. Aħfirli mulej kemm il-darba poġġejt li l-nifsi u l-bżonnijiet tiegħi l-ewwel u ma nkunx dipendenti totali fuqek. Aħfirli kemm il-darba għat li jien Kristjan, jew Kristjana, u ma ċedejtx għat-tmexxija tal-Ispirtu tiegħek. Nitolbok mulej biex tgħinni biex minn issa l-qudiem nibda nimxi f'dik id-gwida. Ħalli ma nibqax iżjed ngħix bħad-dinja imma ma nagħmillekx iżjed kondizzjonijiet imma nobdi il-kondizzjonijiet tiegħek li huma l-ġid tiegħi. Inwedek mulej li meta nitolbok ma nitolbokx bl-arloġġ f'idejja, imma meta nitolbok missier, nitolbok mhux għax huwa d-dmir tiegħi bħala Kristjan, imma nitolbok bil-qalb bħal mal-arus jikkomunika mal-arusa. Min issa l-qudiem mulej, it-talb tiegħi se jibda jkun relazzjoni personali u mhux iżjed niġi għat-talb u nitlob talb minn żniedi mingħajr il-preżenza tal-Ispirtu tiegħek. Nitolbok missier li mhux biss meta nkun waħdi, imma anke meta nkun maħwa, nitolbok inkun ta' eżempju kif għandi nitlob igwidat u gwidata mill-Ispirtu talla. Għax hawnhekk fil-Knisja ma niġux biex nitilfu żmien u ntelfu l-ħaddieħor, imma biex nimmanifestaw l-Ispirtu tiegħek ħalli t-talb tagħna jitla bħal inċensi fuq u ma jkun hemm ħadtu xejn l-ebda għadu li jwaqqaf it-talb li huwa mmexxi mill-Ispirtu talla fl-Ispirtu u fil-verità u mhux minn żniedi. Nirringrazzjak mulej ta' dan iċ-ċans li qed ittini llum tal-indiema li ma nibqax nimxi iżjed fis-supervja tiegħi għax naħseb li l-opinjoni tiegħi hija aħjar minn tal-ieħor, imma nimxi b'umiltà, b'imħabba u kompassjoni kif inti għattinna li għandna nagħmlu u li tiġi naturali il-maħfra għax aħna nafu lilek. Hija possibbli mulej li dan isir fil-ħajja tiegħi għaliex inti tgħidilna intelaq f'idejja għax il-madma tiegħi huwa ħafif. No longer I who lives, but Christ who lives in me. U din l-iskrittura mulej Ġesu nixtieq minn qalbi tkun ġenwina. Ma tkunx biss ngħidha bħal pappagal, bħal meta ngħid praise the Lord kull nhar terba, kull nhar ta' sibt u kull nhar ta' ħadd, imma ngħix
il-kelma tiegħek, mhux għax irrid nimpressjona l xi ħadd, imma ngħix il-kelma tiegħek b'obedjenza, biqdużija kif tridni int għax inħobb lilek. Imma missier waqt li nagħmel dan jiena naraf li għalkemm ħabbejtek mhux jien ħabbejtek l-ewwel, imma int ħabbejtni l-ewwel. U għalhekk nirringrazzjak Mulej ta' din il-ġurnata li tagħmel id-differenza kollha quddiemek fil-jum tal-ġudizzju u jekk grazzi Mulej li ittini l-opportunità u l-grazzja li nista' nagħmel dan għax waħdi m'iniex kapaċi, imma fl-ispirtu tiegħek kollox hu possibbli. Grazzi Mulej. Min irid tokka tal-ispirtu talla, the master's touch illum, biex dan ikun possibbli fil-ħajja tiegħek u ta' kull waħda minna, jista' joħroġ hawnhekk waqt li nkunu qegħdin inkantawlu din id-diska l-aħwa tistgħu tagħmluha anointed, sabiħa mill-qalb